Tħabbret it-tmien edizzjoni tal-Ġimgħa Ewropea tal-Isport li kull sena tiġi kkummissjonata mill-Unjoni Ewropea bil-għan li tkompli tkabbar l-arfin dwar l-importanza tal-attività fiżika. Dan l-avveniment annwali li ċertament ikun imniżżel fil-kalendarju ta' kull min għandu għal-qalbu l-isport se jsir aktar tard dan ix-xahar bl-iktar dati importanti jkunu s-Sibt 24 u l-Ħadd 25 ta' Settembru. Sport Malta ilha mill-2014 tagħti il-kontribut tagħha biex tippromuovi ħajja aktar attiva u taħdem biex il-persentaġġ ta' nies li ma jagħmlux sport jibqa' dejjem jonqos. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar qal li fl-24 ta' Settembru se ssir attività ta' fitness fil-kumpless sportiv tal-Kottonera bit-tema Be Active. F'din l-attività se tiġi ċelebrata wkoll l-inklusività. Il-Ħadd fil-grounds ta' Sport Malta se jkun hemm Festa tal-Isport. Fl-24 ta' Settembru fil-kumpless tal-Kottonera u fil-madwar, ġifieri mal-Kottonera kollha jkun hemm diversi attivitajiet. Fosthom mixjiet mill-komunitajiet diversi mill-Kunsilli Lokali li l-kumpless tal-Kottonera, mbagħad iċ-ċentru ħajkun attività kbira għal Special Olympics Malta biex verament inkomplu niċċelebraw dak li ksibna fil-kompetizzjoni internazzjonali u anke attività kbira ta' fitness. Sfin, attivitajiet differenti, zumba, piloxing u ħafna iktar biex inkomplu nċaqalqu n-nies. Il-Ħadd imbagħad fil-kumpless tal-Marsa, fil-grounds tal-Marsa Sport Malta jkun hemm attività għall-assoċjazzjonijiet u l-klabs kollha. Din is-sena b'differenza diversi ambaxxaturi sportivi se jkunu qed jagħtu s-sem tagħhom biex jgħinu nies li jipparteċipaw f'din il-ġimgħa. L-iskop tal-ambaxxaturi sportivi huwa li l-pubbliku jieħu sem f'din l-inizjattiva biex is-soċjetà Maltija issir aktar attiva. Il-Koordinatriċi Nazzjonali tal-Ġimgħa Ewropea għall-Isport Rosemary Merċieqa qalet li l-messaġġ ewlien li qed jipprova jwassal dan l-avveniment huwa li bl-isport u bl-eżerċizzju fiżiku tista' tgħix aktar b'saħħtek. Ewropea tal-Isport hija inizjattiva sabiex wieħed jagħmel iktar attività fiżika u jinvolvi ruħu fl-isport biex ikollu stil ta' ħajja aktar sana. Għal din is-sena t-temi prinċipali huma l-irkupru mill-pandemija biex l-isport jerġa' jieħu l-istat li kellu qabel il-pandemija u wkoll li ninkorporaw l-ambjent f'dan l-istil ta' ħajja sana. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima fejn enfasizza li l-isport u l-attività fiżika regolari huma parti kruċjali mill-ħajja tagħna ta' kuljum biex intejbu il-kwalità tal-ħajja tagħna.